Iselmilkom. Illum il-ħamis 27 ta' Jannar infakru lil Santa Angela Merici, il-fundatriċi tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Ursolini. Nilqakom għall-qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Illum qegħdin infakru kif smajtu lil Sant'Angela Merici, persuna li għexet pratikament 500 sena ilu. Imma kienet mara straordinarja li għarfet kemm hu importanti nieħdu ħsieb id-dinjità tal-mara fis-soċjetà. Jiena nixtieq insellem ukoll lil tant familji reliġjuż li huma ispirati għax-xogħol ta' Sant'Angela Merici li mietet ġewwa Brescia l-Italja, kienet minn dik in-naħa tal-Italja, qrib Viċenza. U aħna għandna fostna wkoll is-Sorijiet Ursolini għaliex Sant'Angela Merici poġġiet il-ħidma tagħha favur in-nisa u d-dinjità tagħhom u l-uliedhom u trabi tagħhom taħt il-ħarsien ta' Sant'Ursola u għalhekk il-karizma tagħha marbuta ħafna ma' dan l-isem Ursoline. Aħna għandna wkoll kongregazzjoni ta' Sorijiet ispirati għal din il-karizma imwaqfa mill-Qaddej ta' Alla Monsinjur Sidor Formosa, is-Sorijiet Ursolini li tant jagħmlu ġid ma' familji, ma' trabi li ħafna drabi ma jkollhomx min jieħu ħsiebhom. Imma llum nitolbu wkoll biex fis-soċjetà tagħna l-mara mhux biss tkun rispettata fid-dinjità tagħha għaliex qisna qed ngħidu l-ovvju. Imma li l-ġenju femminili jieħu postu anke f'sitwazzjoni ta' responsabilità u fl-istess ħin mit-tfajliet tagħna, miż-żgħażagħ tagħna jitbiet kull periklu. Jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina mulej lill-Verġni Sant'Angela Merici ma tiqaf qatt tirrikmandana lil ħnina tiegħek biex fuq l-eżempju tal-imħabba u l-għaqal tagħha iseħħilna nħarsu t-tagħlim tiegħek u nistqarruh bl-imġiba kollha tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Wara li Natan kelmu, David mar quddiem il-mulej u qal: Min jien, Sidi Mulej, u min l-familja tiegħi biex wassaltni sawn. Imma dan kien għadu ftit f'għajnejk, Sidi Mulej, u issa tkellimt ukoll mill-familja tal-qaddej tiegħek għal żmien li għadu l-bogħod. U dan turih lill-bniedem, Sidi Mulej. Int waqqaft il-poplu tiegħek Iżrael bħala poplu tiegħek għal dejjem. Int mulej sirt Alla tagħhom. U issa, mulej Alla, il-kelma li jintet dwar il-qaddej tiegħek u l-familja tiegħu żomma għal dejjem u għamel kif għedt. Bekk ismek ikun imfaħħar għal dejjem b'dan il-kliem: il-mulej tal-eżerċiti u Alla fuq Iżrael. U l-familja tal-qaddej tiegħek David tibqa' sħiħa quddiemek. Għaliex int mulej tal-eżerċiti Alla ta' Iżrael għarraft lill-qaddej tiegħek u għedtlu: jiena nibnilek dar. Għalhekk il-qaddej tiegħek għamel il-qalb li jagħmillek din it-talba. U issa, Sidi Mulej, int Alla, il-kelma tiegħek isewwa u int wett dan il-ġid lill-qaddej tiegħek.
u birek il-familja tal-qaddej tiegħek, ħalli tibqa' sħiħa quddiemek għal dejjem. Għax int, Sidi Mulej, tkellimt u l-familja tal-qaddej tiegħek tkun imbirka għal dejjem minħabba fil-barka tiegħek. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ftakar Mulej f'David u fl-hemm tiegħu kollu. Ftakar kif hu ħalef lil Mulej u wiegħed lill-Alla il-qawwi ta' Ġakobb. Ngħidu flimkien il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ma nidħolx taħt is-saqaf ta' dari, ma nitlax fuq il-frix ta' sotti, ma nalaqx għajnejja u norqod u anqas nalaq xfar għajnejja bin-nas. Sa ma nsib post għal Mulej, amara għal Alla il-qawwi ta' Ġakobb. Ngħidu flimkien il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Il-Mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax minna lura. Wieħed min-nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Ngħidu flimkien il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Jekk uliedek iħarsu l-patt tiegħi u l-preċetti li jien nagħtihom, uliedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. Ngħidu flimkien il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Għax il-Mulej għażel il-Sion u xtaqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fiha rrid noqgħod għax ħabbejta. Ngħidu flimkien il-Mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: jaqgħu il-musbieħ iġibuh biex iqeduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara jqeduh. Għax ma hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf, u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu idnejn biex jisma', ħajjisma'. U qalilhom: uqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu midna. Meta nkunu ttentati nagħmlu xi ħaġa fis-sigriet tajjeb naħsbu f'dal kliem ta' Ġesu: m'hemm xejn moħħbi jekk mhux biex jingħaraf, m'hemm xejn mistur jekk mhux biex jinġib għad-dawl. Imma Ġesu ovvjament mhux qed jitkellem fuq il-fenomenu illum ħafna iżjed forsi komuni ta' xi ħaġa li minn għalik qed tgħidha bejn tnejn u tkun imxandra madwar id-dinja fid-dinja tas-social media. Imma qed jitkellem ukoll fuq id-dawl li jagħti lil kull min jaċċettah bħala s-sit u l-gwida ta' qalbu. Dan huwa dawl li ma jistax jinħeba ġej Ġesu. U aħna nindunaw anke bil-ħarsa tal-għajnejn il-mod kif inkellmu xulxin. Meta aħna nkunu ltqajna ma' Ġesu u mal-ħniena tiegħu, id-dawl li jpoġġi fil-qalb tagħna ma jinħebix. Jiġu momenti ta' dlam
tiġix kultant xi sħaba, griża ċomp li donnu tostor id-dawl anke minn għajnejna. Imma l-mulej jinsisti li d-dawl li jpoġġi fil-Knisja ma jinħabix. Ħafna drabi d-nubit tagħna il-mod kif inġibu ruħna idallam id-dawl ta' Ġesu. Għaxu għallinna jina d-dawl ta' dinja, għallinhom intom ukoll id-dawl ta' dinja. M'hemm xejn mistur jekk mhux biex jinġib għad-dawl. Id-dawl li huwa dan il-mużbieħ li jixel u jagħti tama lill-umanità. Mbagħad Ġesu jitkellem mhux biss fuq id-dawl li għandu x'jaqsam mad-don tal-għajnejn li tara, imma anke smieħ. Innutaw Ġesu kemm jirreferi għas-sensi tagħna, il-ħars, id-dawl. Misa jitkellem ukoll fuq is-smieħ, l-ewwel nett jgħid min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Aħna bil-Malti noqorbu ħafna lejn il-mentalità li bija kien jitkellem Ġesu, l-Aramajk, għax aħna anke li tisma' minn xi ħadd li tobdih min jaf kemm ommijiet naqalulna isma' minni, mhix kwistjoni li tismani, li tobdini, isma' minni. U allura min għandu widnejh biex jisma' ħajjisma' għal Ġesu mhux biss kwistjoni li tisma' priedka imma li tagħmel li qed jgħid. Mbagħad jagħtina kriterju li tajjeb niftakruh meta nittrattaw il-xulxin. Inti kif titratta l-ħadd ieħor se jittrattaw lilek. Il-kejl li se tuża se tirċivih lura. U allura għodu attenti jgħid x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. U jiena talkom iżjed ukoll kultant id-doża tkun iżjed qawwija. Imbagħad jgħid xi ħaġa li mhux faċli nifhmuha xi tfisser din min għandu jingħatalu, min m'għandux jittieħidlu saħansitra li għandu. U min jgħid li hija stedina ħelwa lil min qed jisemgħu li min għalih għandu l-erf kollu. Li għandu allura mhux biss id-dritt li jisma' imma li jsemma leħnu. Mentri l-erf vera hija l-erf li jiġi mill-umiltà. Li aħna naqsmu l-esperjenza tal-ħajja id-don tal-kelma tal-Alla b'umiltà kbira. Allura min għandu dan it-tip ta' erf jingħatallu, ma min jaħseb li hu xi ħaġa li jifhem jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Ta' min nifhmu il-mulej Ġesu x'qed jipprova jgħidilna. Iżjed ma nistrieħu b'umiltà fuq l-erf tiegħu, iżjed ikonna erf. Imma jekk aħna naħsbu li għandna u minn għalina sirna l-aqwa professuri tad-dinja m'għandniex bżonnu, anke l-ftit li jkollna jgħib. Bil-Malti ngħidu jsir kollu suf. Bl-interċessjoni ta' Sant'Angela Merici llum nitolbu ħafna għal dawk in-nisa fid-dinja li qed jaħdmu għad-dinjità tal-mara. Qed jiġu f'moħħi soċjetajiet u sitwazzjonijiet fid-dinja anke fostna fejn il-mara hija żvantaġġjata jew vittma tal-vjolenza, tal-preġudizzju. Nitolbu biex il-mulej jagħtina id-dawl biex nisimgħu l-għajta ta' ħutna, għodu attenti x'tisimgħu, imma fl-istess ħin ukoll il-qalb tiegħu kif iħarisu lejn dawn ħutna. Nitolbu. Sma'na nitolbuk mulej. Nixtieq nagħmel talba partikolari li l-kongregazzjonijiet madwar id-dinja anke fostna ispirati għal karizma ta' Sant'Angela Merici u li jieħdu bħala titlu tagħhom is-Sorijiet Ursolini. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna b'mod speċjali għal dawk milquta mill-pandemija, għal dawk li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Ħaddanna inti mulej ma' qalbek bil-ħniena u l-modrija tiegħek. Nitolbuk. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U bl-interċessjoni ta' Sant'Angela Merici tatina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għamel mulej li tkun taġitalina din l-offerta li qegħdin nagħmlulek biex nitnattfu mill-modi tagħna u fuq l-eżempju tal-Verġni Sant'Angela Merici niġġeddu nitqawwew għal ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-ħaġeb. Għax bija interġa' sejjaħ lil bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu. U ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fid-ġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu.
Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Sant'Angela Merici u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal nina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla. Danu li neħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jinsoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq
fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Id-qalbina mqazza bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini mulej, toftomna mill-ħwejjeġ kollha li għaddu biex fuq l-eżempju tal-Verġni Sant'Angela Merici inħobbuk dejjem iżjed b'imħabba safja fuq l-art u naslu flena bla tmiem tad-dera tiegħek fis-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi n-newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi t-tagħlim tal-Papa Franġisku tal-Isqifijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-li naqgħodtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju llum għal dawk kollha li fid-dinja jippromuovu id-dinjità tal-mara. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltinatek, jkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-munuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu bera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tan Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwieti tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-mnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek. Kulli trid kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tkifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek. Kulli trid kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlop għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibqu nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Mela avukata tagħna, dawwar lejna, dawk l-għajnejn, tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewwiet tqaddis ismek tiġi saltinatek. Kull tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubitna bħalma naħfru l-minħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġe. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatillinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni
inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerħa u inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema, idfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ bi Kristu Sidna. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej, Qaddes Giuseppi, arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Sant'Angela Merici. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu għall-għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqatles tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.